Kollox ma 12 xhur tittellaw biex jiġdu quddiem il-Kumitat tad-Dixxilpina tal-Assoċjazzjoni tal-Basketball. Is-smieħ li nżamm fil-magħluq da maddej 4 sigħat u nofs u ntemm ftit wara l-5 u nofs ta' wara nofsinhar. David Agius kienet jiġi akkużat li meta kien qiegħed fil-VIP area tal-Padiljun ta' Qali jara l-logħba basketball bejn siġġiewi u atleta huwa intimida lir-referees u kellu mġiem abbużiva. Mistoqsi dwar dawn l-allegazzjonijiet David Agius qal li din hija xi ħaġa normali u mkien ma ħass li kellu jiskuża ruħu ta' dak li jagħmel. Wara li sema x-xhieda il-Kumitat tad-Dixxilpina għadda biex jiddelibera l-każ tad-Deputat Nazzjonalista u wasabu ħati li jgħajjel lir-referees. Il-Kumitat tad-Dixxilpina sospenda lil David Agius xahar minn kull attività tal-basketball. David Agius barra li huwa President tas-Siġġiewi Basketball Club huwa wkoll Viċi President tal-NBA. Għalhekk il-każ ta' David Agius issa ser jitressaq quddiem il-President's Council tal-NBA biex jiddeċiedi jekk għandix tingħata pina addizzjonali minħabba l-kariga tiegħu ta' Viċi President fl-assoċjazzjoni.